ferħ u kostumi, post fejn diffiċli ma titbessimx. Fil-Belt Valletta l-jum ieħor kompla l-Karnival fejn eluf ta' nies reġgħu qattaw il-jum jiċċelebraw dawn il-jiem mistennija minn ħafna. Il-Karnival huwa karatterizzat minn briju ferħ u kostumi. Ejjew naraw it-tfal x'jaħsbu dwar dan il-jum. ħafna pjaċir u b'ħafna karrijiet. Ferħ u tu ħafna pjaċir xin tmur. Ferħana ħafna għax inkun vera nistennija din il-ħaġa u għax inkun nilbes kostum u hekk. Ferħana u eċitata. Kostumi u kuluri. It's funny and funny songs. People wearing some carnival costumes. Ferħ u ċart u lob. Ferħana ħafna. U xi jfissali? Pjaċir u nara ħafna tfal jisfnu. Ħafna ferħ u ġen u kostumi u ħadnu ħafna gost. U ħaġa tradizzjonali li kull sena nagħmlu u vera jogħġobni. Festa fej kulħadd ikun irid jilbes xi jkun iridu. Kif qed tħossok li qiegħda hawnhekk? Ferħana. Yes, I like carnival. It's really nice. I like it. And why? Because it has lots of people and it's really impressing and really nice. Il-Karnival huwa mument ta' briju u fejn tista' tieħu gost mal-familja. Mument ta' ferħ u jkun hemm ħafna affarijiet sbieħ, karrijiet sbieħ u kulħadd jieħu pjaċir l-emula. U kif qed tħossok li qiegħed hawnhekk? Ferħan. U inti? Eġitata u ferħan biex nara karrijiet. Noħorġu mal-ħbib u familja. Uħossni ferħan. Żmien ta' bluha. Il-Karnival xi ħaġa fejn tista' tilbes xi trid, tista' tbażwar, tista' tilbes crazy, tista' tagħmel xi trid tieħu gost mal-ħbieb, tiċċajta. Bla dubju ta' xejn jispikkaw is-sfin u l-karrijiet li huma l-frott ta' xhur ta' ħidma bla waqfien minn dawk involuti. Maratona ġlieda kontra l-ħin. Kif qed tħossok li proprju waslu daw il-jiem? Ism dispjaċut għax wara sena xogħol pas biex wasalna fl-aħħar. Imma all right, on the whole, kawdejnieh u għaddejjin. Inna 8 xhur għaddejjin. Naħseb sodisfatti bil-prodott minkejja l-ħafna problemi li kellna, però inħossni vera kuntent anke l-kollega tiegħi li jaħdem magħna wkoll li nexxilna nippruvaw nagħtu l-100% tagħna biex nagħtu pjaċir il-ħaddieħor u fl-istess ħin nagħtu pjaċir aħna wkoll. Wara dak il-ħidma kollok tħossok sodisfatt żguru. Issa provajna nagħmlu mill-aħjar li nistgħu, nagħtu show u hekk u nisperaw li kollox imurrilna tajjeb. Dan se jkun karnival memorabbli għal Deb Carnival Company, hekk kif kostum tal-karnival tagħhom tniżżel bħala rekord nazzjonali għall-aktar kostum tal-karnival imżejjen fotos 26,053. Iċ-ċelebrazzjonijiet tal-karnival jibqgħu sejrin sa tlieta li ġej. Kristin Mamo għal Net News mill-Belt Valletta.